fuq l-ekonomija għan-nies. Il-Prim Ministru ma rnexxilux jispjega għaliex ma laqax it-talba tal-imsieħba soċjali illi jnaqqas il-kontijiet tad-dawl meta jista' jnaqqashom fil-wisa. Ma rnexxilux jikkonvinċi għaliex mhux ser jixtri mill-interconnector u minflok ser jixtri l-elettriku bloli bin-9 cent 6 mill-Electrogas. U l-faqar żdied taħt il-Prim Ministru Joseph Muscat. Anzjani biss minn 10,000 fil-faqar, illum għandna wara 3 snin biss ta' Gvern Laburista mal-15,500. Il-konġestjoni ta' traffiku li hija kwistjoni illi jesperjenza kulħadd, il-poplu kollu kuljum, filgħodu u fil-għaxija. Minflok, il-Prim Ministru prova jirredikola proposti illi għamilna aħna. Il-Prim Ministru bl-ebda mod ma kkonvinċa fuq il-fatt illi miegħu għad għandu lil Konrad Mizzi u lil Keith Schembri, 2 min-nies illi jinqabdu b'kumpanija sigrita fil-Panama, illi fetħuha eżatt wara l-elezzjoni, illi fetħuha biex b'ammissjoni tagħhom stess ipoġġu fiha l-commissions, illi ftemu, anzi aċċettaw illi jiftħu kont tal-bank u ipoġġu fih miljun fis-sena. Il-GRTU illum ħarġu stqarrija ta' kundanna ċara kontra il-budget ta' Joseph Muscat. Wara li l-bieraħ il-Kamra tal-Kummerċ ħarġet stqarrija ta' kundanna kbira kontra il-budget ta' Joseph Muscat. Il-kliem li hemm f'dawn l-istqarrijiet kemm tal-Kamra tal-Kummerċ il-bieraħ, kemm tal-GRTU llum, ilna ma naraw kliem ibsin daqshekk minn korpi kostitwiti fil-konfront tal-Gvern.